Jura. Sikta f'donna teret, jelf bazzamet lura, għax donna bezat tant nishtura, kien għadda żmien il-ġen fejn kollox jippruvat, zlon f'oxri ta' dallet, għax tant weġawa dawk li jiftat. Kien feċ mill-bot, resa viċinu baqsot. Għal-fjura maluqa li l-esta biex tiftaħ, petali żgħar ħelwin, ġentilizza imriqbin. Għal-fjura tistenna biex fleħħa m'għandix kien xtaqja turi l-vera ġmien. Istenniet fuq l-istenniet biex waslet f'dan-mument, u issa lawn tinsab ma tridx tinġar mal-kurrent, jew terġa' tmissil għax minn kull pass tal-ment biex f'nasba ma taqax la darba tal-laj pelbet. Daw kien feċ mill-bot, resa viċinu baqsot. Għal-fjura maluqa li l-esta biex tiftaħ, il-petali żgħar ħelwin, li b'ġentilizza imriqbin. Għal-fjura tistenna biex fleħħa jgħaddi l-ħin, għax issa m'għandix kien xtaqja turi l-vera ġmien. U dil-fjura kont jien, kbir biex xejn minn imkien, għax ma jotx aħmir żgħar jew kbar, ħajjitna żgur mhix wartu sar. Għal-fjura magħluqa li lesta biex tiftaħ, il-petali żgħar ħelwin, li b'ġentilizza imriqbin. Għal-fjura tistenna biex fleħħa jgħaddi l-ħin, għax issa m'għandix kien xtaqja turi l-vera ġmien. Verament brava. Grazie ħafna. Mamma mia Nicole, kanzunetta verament sabiħ, illum ikolli ngħid. Ovvjament jiena kont qiegħed nippreżenta dan il-festival u taf inti tisma' ħafna kanzunetti li kollha kienu bravi u kulħadd tal-input tiegħu. Però Nicole kienet wiċċ ġdid, qatt ma kont smajta qabel, u fir-realtà meta smajt din is-song ħallit impatt fija. Ma kellix idea li Nicole sa tirbaħ jew ħaġa oħra, però ikolli nammetti li dik ħallit impatt fija u llum aktar u aktar illum waqt li kont għaddejja bil-provi. Anke nikkommenta mal-messa tagħna qas kelli ħin, ovvjament ħabba l-ħin. Nicole, x'fissret għalik din ir-rap ħafna li inti wkoll għadek żagħżugħa, għadek kważi fil-bidu tal-karriera tiegħek tal-kant, x'fissret għalik din? Kienet ħaġa sabiħa ħafna kbira li qastennejta u tboli tirbaħ konkors bħal dan hija ta' 16 sena, hija vera xi ħaġa importanti u sabiħa. Għadha żgħir, ħafna. Mek qegħdin naraw, ovvjament rridu nsellmu wkoll il-kanzunetta, kompożizzjoni tal-maestro tagħna Mark Spray Lucas bil-kitba.
bħalma jaf jagħmel Emil Kalea Baileys, aħna nselmu wkoll l-Emil minn hawnhekk. Kanzunetta illi verament għandha l-melodija tagħha verament issaħrek, il-klim tagħha huwa sabiħ ħafna, u ovvjament biex jaqqad kollox il-vuċi tiegħek tkisser kull ma kif ngħidu. Verament brava, Nicole, aħna fisem it-tim ta' produzzjoni nawgurawlek ħafna, ok? U aħna narawk ukoll waqt il-programm tagħna żgur mhux forsi ukoll. Grazzi ħafna Nicole, jiena nfakkarkom biex tkomplu tibatu l-SMS, dik kienet kanzunetta oħra jisimha Bħal Fjura, kanzunetta oriġinali, u nieħdu pjaċir aħna meta intom issemuna daw il-kanzunetti oriġinali u bil-Malti Bħal Fjura tistgħu wkoll